Il-Kummissarju għat-tfal saħqet li tfal iridu jkunu esposti għall-ambjent san. F'kummenti li tat lil dan l-istazzjon, Pauline Micheli ma qaditx tomoda. Sostniet kif dak li qiegħed wassal ġej wara l-filmat li ħareġ fejn juri mara magħrufa bħala l-Amerikana tiġi suttata bil-bajt waqt bachelor's party fejn fih anki der tifel mhux biss espost għal dik ix-xena iżda saħansitra iwaddab il-bajt. L-ispunt ta' darba kien il-fatt li kien hemm daka il-video li kulħadd jaf bih, kulħadd ħareġ sqarrija dak ta' drittijiet umani tal-gwaljanza u fejn kien hemm persuna vulnerabbli li ġiet waqt party organizzata apposta biex din bażikament ġiet abbużata b'mod ikraħ. U hemmhekk notajna li kien hemm preżenti minuri. Is-Sinjura Micheli spjegat li f'sitwazzjonijiet bħal dawn it-tfal jitħawdu għaliex fuq naħa jisimgħu fuq ir-rispett u favur id-dinjità umana u fuq naħa oħra jkunu esposti għal dawn it-tip ta' atti. Il-ġenituri u min qed juħsibhom naħseb irid jgħid lilu nnifsu aħna x'messaġġi qed ngħaddulhom il dawn it-tfal. Li kollox hu possibbli inti tista' persuna umana oħra titratta b'dak il-mod. Qalet li fl-uffiċċju tagħha ġieli daħlu rapporti ta' sitwazzjonijiet li ma jagħmlux ġieħ tfal u dawn l-affarijiet għandhom riperkussjoni fuq tfal oħra li lanqas biss ikunu missew mas-sitwazzjoni. Jekk dan ma tiġrix biss darba, u mbagħad jibdew jitkellmu jiftaħru ma' sħabhom għaliex iħossuhom ishom marru f'post tal-kbar, mela allura qed tisir iktar ħsara meta qed jiġu esposti għalihom. Dak li qalet il-Kummissarju għat-tfal li segwi stqarrijiet oħra fuq il-mara f'nofs il-kontroversja li wkoll qalet tagħha u nsistiet li m'għandix bżonn avukati u appellat biex ħadd ma jindaħlilha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.